it-tkomplija tal-ewwel kapitlu jitratta x-xejriet soċjali. Fl-ewwel kapitlu il-Papa jsemmi ċerti xejriet tas-soċjetà. L-ewwel waħda, a throwaway word. Li jekk kif ħaġa jew persuna ma baqalix iżjed valur, skont ċertu kriterji li aħna nsawru, dawn jintremew. U jsemmi pereżempju l-persuni xjuħ li jiġu abbandonati u l-persuni li jitilfu l-impjieg tagħhom għax il-profitt jiġi qabel il-valur tal-persuna. U jsemmi kif dinja li qed tinħoloq f'din ir-realtà id-drittijiet tal-bniedem sfortunatament mhux l-istess għal kulħadd. Dawn id-drittijiet huma l-bażi biex persuna tkun f'pożizzjoni li verament tikkontribwixxi għal ġid komuni. U l-Papa jgħid ukoll x'qed iwassal dan kollu. Qed iwassal għal solitudni, biża' u nuqqas ta' sigurtà u jinħolqu ċertu dipendenzi fuq dawk li minn għandhom minn għalina ħansibu ċertu forma ta' protezzjoni, imma li fir-realtà iwassluna għal skjavitu ġdida. Il-Papa jgħid ukoll li dan kollu qed iwassal u din hija xi ħaġa verament importanti. Qed iwassal għal indifferenza globalizzata, indifferenza li qed tixteret mad-dinja kollha. Li tnissina kemm verament għandna bżonn ta' xulxin u kemm verament qegħdin il-kol f'dajsa waħda. Infatti fil-Lawdato Si, il-Papa jafas fuq id-dinja ta' madwarna bħala id-dar komuni tagħna. Imma hawnhekk il-Papa jmur pass li l-inniek u jinsisti fuq triq pjan komuni u għalhekk ngħidu li din l-enċiklika Fratelli Tutti qed issejħilna għall-azzjoni. Il-pandemija uriet kemm verament għandna bżonn ta' xulxin. Kemm f'kull avvanz li nagħmlu kemm xjentifiku u ekonomiku oħrajn irridu ninkludu lil kulħadd. Ma nistgħux nibqgħu ngħixu f'dinja fejn l-iżbilanċi fl-iżvilupp bejn il-pajjiżi pereżempju jibqgħu daqshekk evidenti. U hawnhekk il-Papa jitratta l-immigrazzjoni. Għall-Papa l-immigrazzjoni trid tkun għażla, mhux ta' bilfors għax wieħed ma jistax jissapporti iktar f'pajjiżu minħabba li f'pajjiżu ma jistax jagħtih opportunitajiet ta' xogħol, imma jimmigra għax irid. Xejra oħra din qawwija soċjali li jsemmi l-Papa u li hija verament relevanti għad-dinja ta' żmienna hija l-qawwa tal-midja diġitali li qed twassal biex naqqas il-kuntatt ta' bejnietna u l-abilità li niżviluppaw relazzjonijiet ġenwini. Ejja ngħidu hekk, il-midja diġitali mhix xi ħaġa ħażina, imma meta dawn il-pjattaformi diġitali komuni li jinbnew jispiċċaw biex jibgħiduna minn xulxin, hemmhekk tkun xi ħaġa ħażina. Għax dawn il-pjattaformi diġitali jew gruppi li jiffurmaw ruħhom fuq dawn il-pjattaformi jispiċċaw biex ma jagħtux lok għal dialogu sinċir u onest bejnietna huwa post fejn jintaqgħu nies jaħsbuha l-istess u għalhekk mhumiex miftuħin għall-oħrajn. Dan id-dialogu li jsemmi l-Papa u li hu tema ewlenija f'din l-enċiklika japplika kemm għall-persuni kif ukoll għall-pajjiżi. Pajjiż li huwa ekonomikament żviluppat ma jistax jimponi l-kultura tiegħu fuq pajjiż inqas żviluppat. Ma jistax persuna jew pajjiż naqqas il-fiduċja ta' persuna jew pajjiżi oħrajn. U għalhekk irridu innrawmu fil-pajjiżi dik il-kapaċità li jinfetħu għal dialogu mal-oħrajn li verament jaraw pajjiżi oħra jiżviluppaw b'mod ġenwin u mhux li jafsu u jafġu pajjiżi oħrajn. Il-Papa jgħid kif il-pandemija uritna napprezzaw lil xulxin u kemm kulħadd huwa importanti biex jagħti l-kontribut tiegħu. U għalhekk il-Papa jagħlaq l-ewwel kapitlu billi jistedinna għal tama ġdida. Tama li twassalna biex inħarsu lil mill-orizzonti tagħna u ninfetħu aktar għall-oħrajn.